Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima ħabbar li fl-2022 se jittella avveniment importanti tal-Special Olympics f'Malta. Dr. Grima qal li dan l-avveniment jista' jittella f'Malta bis-saħħa tal-investiment qawwi li qiegħed jagħmel il-Gvern f'diversi faċilitajiet sportivi madwar il-pajjiż. Illi Special Olympics se jkun qegħdin jagħmlu event importanti ġewwa pajjiżna f'April tas-sena 2022. Allura naħseb illi jkompli jikkonferma l-ħidma illi qiegħda ssir. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar dan f'konferenza tal-aħbarijiet li matul tnediet is-60 edizzjoni tal-Sport Malta Awards li ġiet deskritta bħala storika għax tfakkar is-60 anniversarju mindu tellet l-ewwel edizzjoni u l-50 anniversarju mindu twaffqet l-Għaqda Ġurnalisti Sports. L-ewwel edizzjoni tellet mill-mibki Beni Paċ permezz tal-ġurnal The Sporting Star. Bl-ewwel edizzjoni tal-Isportiv tas-sena tkun dik tal-1960. Dakinhar ir-rebbieħ kien Wilfred Pirotta li kien jipprattika l-isport tas-sajd taħt wiċċ il-baħar bin-nifs. Paċ baqa' jorganizza b'suċċess dan il-konkors li kellu format ferm differenti minn kif nafuh illum sal-edizzjoni tal-1977. Il-President tal-Għaqda Ġurnalisti Sports Sandro Mikallef tkellem dwar l-irwol importanti tal-ġurnalisti f'dan l-avveniment. Il-proċess ta' votazzjoni huwa fejn l-ewwel ikun hemm il-semifinalisti f'kull kategorija, 7 kategoriji standard, imbagħad il-ġurnalisti membri tal-Għaqda Ġurnalisti Sport jivvotaw għal 5 l-aqwa preferenzi tagħhom sabiex eventwalment jiġu magħrufa il-finalisti f'kull kategorija. Finalment imbagħad fis-serata konna panel li jirrappreżenta mhux biss il-membri tagħna iżda l-media houses lokali fejn il-ġurnalisti tal-isport jivvotaw live dak il-ħin biex jippremjaw ir-rebbieħa u r-rebbieħa f'kull kategorija. Il-kategoriji huma l-isportiv u l-isportiva tas-sena, l-uffiċjal tas-sena, il-coach tas-sena, iż-żagħżugħ u żagħżugħa tas-sena, it-tim tas-sena u l-People's Choice Award. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar saħaq li biex tiggarantixxi trasparenza, Sport Malta tinvolvi ruħha biss fl-organizzazzjoni u tħalli l-proċess tal-għażla f'idejn il-ġurnalisti. Is-60 edizzjoni tal-Sport Malta Awards se tittella fit-22 ta' Frar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.